جربنا في fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħut inġbarnawna għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika. L-ewwel ħadd tar-Randan u l-liturġija tal-kelma llum tistedinna hekk nieqfu biex nirriflettu ftit fuq il-ħajja tagħna. Nieqfu mill-ġiri u l-ġen tad-dinja, żmien tar-Randan huwa żmien ta' riflessjoni, żmien fejn naraw fejn qegħdin fir-relazzjoni tagħna ma' Alla u magħna nfusna. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija, ejjew narfu ħtijietna, nitolbu maħfra lil Alla ta' xi nuqqasijiet li stajna għamilna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna l-tijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. U disa tal-lum ser nagħmlu b'suffraġġju għar-Ruħ Karl u Charles Paċ. Fir-Randan ma tingħax il-glorja, allura ngħidu t-talba. Nitolbu. U Alla li tista' kollox bit-taħriġ ta' kull sena matul ir-Randan imqaddes, għatina li nifhmu dejjem iżjed il-misteru ta' Kristu u li bil-ħajja xierqa niksbu l-frott tiegħu. Da kollu nitolbulek permezz ta' ibnek, Ġesu Kristu Sidna, li hu Alla miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Il-ħolqien ta' Adam u Eva u tinub tagħhom. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-mulej Alla sawar il-bniedem mit-trab tal-art u nefaħlu f'imnifseh nifs il-ħajja u l-bniedem sar ħlejqa ħajja. U l-mulej Alla ħawel ġnien fl-Eden in-naħa tal-Lvant u jagħtem il-bniedem li kien sawar. U l-mulej Alla nibet mill-art is-siġar kollha li jpaxxu l-għajn u bnina l-ikel u s-siġra tal-ħajja f'nofs il-ġnien u s-siġra tat-tarif it-tajjeb u l-ħażin. Is-serb kien l-aktar wieħed li jilħaqlu fost l-annimali selvaġġi kollha li kien għamel il-mulej Alla. U qal lill-mara, tassew li Alla qalilkom la tiklux mis-siġar kollha tal-ġnien? U l-mara wieġbet lis-serb, mill-frott tas-siġar fil-ġnien nistgħu niklu, imma mill-frott li hemm f'nofs il-ġnien Alla qalilna la tiklux minnu u lanqas m'għandkom tmissuh inkella tmutu. U s-serb qal lill-mara, le żgur ma tmutux, imma Alla jaf li dakinhar li tiklu minnu jinfetħu għajnejkom u ssiru bħala Allat li jafu t-tajjeb u l-ħażin. U l-mara rat li s-siġra kienet tajba l-ikel u tiġbdek fl-għajn u s-siġra tħajrek biex tikseb id-den u ħadet mill-frott u kielet. Imbattat ukoll l-żewġa li kien magħha u kiel. U nfetħu għajnejhom it-tnejn u nteppu li kienu wera u ħitu weraq tat-tin u għamlu ħiżma il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien ħelna lina mulej għal ġnibna. Ngħidu flimkien ħelna lina mulej għal ġnibna. Ikollok ħniena minni o Alla fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħniena tiegħek ħassartijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi. Naddafni mid-dnub tiegħi. Ngħidu flimkien ħelna mulej għal ġnibna. Għax jien narafhom ħtijieti. Id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jien dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Ngħidu flimkien ħelna lina mulej għal ġnibna. Oħloq fija qalb safi o Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek, neħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Ngħidu flimkien ħelna lina mulej għal ġnibna. Rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spirtu qalbin wettaqni
Iftaħ li xuftejja Sidi u fommi xandar it-tifiri tiegħek ngħidu flimkien ħelna lina mulej għaliex nibna. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, kien permezz ta' bniedem wieħed li fid-dinja daħal id-dnub u permezz ta' dnub il-mewt. U hekk il-mewt laħqet il-bnedmin kollha għax kollha dimbu. Għax jekk minħabba fiħtija ta' wieħed waħdu saltnet il-mewt, permezz ta' dak il-wieħed aktar u aktar dawk li jirċievu l-kotra tal-grazzja u d-don tal-ġustizzja għad saltnu fil-ħajja permezz ta' wieħed li hu Ġesu Kristu. Mela kif bil-ħtija ta' wieħed waħdu waslet il-kundanna fuq il-bnedmin kollha, hekk ukoll bl-opra tal-ġustizzja ta' wieħed waslet lill-bnedmin kollha il-ġustifikazzjoni tal-ħajja. Għax kif bid-disobbedjenza ta' bniedem wieħed il-ħafna saru midinbin, hekk ukoll bl-obbedjenza ta' wieħed il-ħafna isiru ġusti. Il-kelma tal-mulej. Gloria uti il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien l-Ispirtu ħal il-Ġesu fid-deżert biex ix-xitan iġarbu. U Ġesu baqa' sajjem għal 40 jum u 40 lejl u fl-aħħar ħadu l-ġuħ. U resaq it-tentatura qallu jekk int bin Alla, ordna lil dan il-ġebel isir ħobs. Iżda Ġesu wieġbu, hemm miktub li l-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Imbagħad ix-xitan ħadu miegħu fil-belt imqazza, qiegħdu fuq il-quċċata tat-tempju u qallu jekk int bin Alla, inxteħet għal isfel għax hemm miktub li l-anġli tiegħu jordnalhom jieħdu ħsiebek u li fuq idejh jerfewk ħalli ma taħbadx riġlek ma' xi ġebla. Qallu Ġesu, hemm miktub ukoll ġarrabx lill-mulej Alla tiegħek. Għal dal-boħra x-xitan ħadu miegħu fuq muntanja għolja ħafna u rieħ is-saltniet kollha tad-dinja u l-glorja tagħhom u qallu dawn kollha nagħtihom lilek jekk tixteħed tadurani. Imbagħad qallu Ġesu, itlaq xitan għax hemm miktub lill-mulej Alla tiegħek għandek tadura u lilu biss taqdi. Imbagħad ix-xitan ħalleh u minnu fih ġew xi anġli u kienu jaqduh. Il-kelma tal-mulej. F'dan l-ewwel ħadd tar-Randan il-Knisja tistedinna biex nirriflettu ftit fuq il-ħajja tagħna, fuq anke it-tentazzjonijiet li jkollna fil-ħajja tagħna. Ħanitilqu nagħmlu mixja flimkien biex nifhmu naqra aħjar x'irid jgħidilna l-Vanġelu tal-lum. U jiena magħkom, nifhem magħkom jiena. Il-ktieb tal-Ġenesi huwa storja, aħna nafuha din storja ispirata imma hemm il-messaġġ ta' Alla fiha. Fil-fatt Alla lil bniedem ħalqu f'armonija. Armonija jiġifieri ordni. Ħalaqna perfetti bħalu, ħalaqna miġbudej lejn il-perfezzjoni. Ix-xitan
U Alla huwa l-verità li hu missier il-gidba, għax il-gidba hija kull dnub huwa gidba. U dan naraw illum anke fit-tentazzjonijiet li kellu Ġesu u li applikaw għalina llum, għax l-istess tentazzjonijiet li kellu Ġesu, ix-xitan jittentana bihom illum. X'Alla lill-Eva kemm hu giddieb ix-xitan, fejn hemm l-ordni, fejn hemm l-armonija, m'hemmx il-gideb, fejn tidħol il-gidba tiġi d-diżordni. Ġesu qalilna jienu l-verità, m'hemmx verità oħra. Lill-Eva x'qalla, intom indunajtu x'jiena tafu inni ma nafx kemm qassis, kważi llum indunajt. Rajt sewwa l-ewwel lezzjoni għalhekk qedtilkom nitgħallem magħkom. Għalhekk ix-xitan tassew li Alla qalilkom la tiklux mis-siġar kollha tal-ġnien, veru la qallhom hekk Alla. Alla qallhom tiklux minn siġra waħda, ara kemm hu brikkun, meta nibdew niddialogaw max-xitan kif jaħarrina. Tant u sottili leqqas meta taqrajta jien mandunajt. U Eva wiġbietu fil-fatt, għaltlu mill-frott tas-siġar fil-ġnien nistgħu niklu, minn waħda ma nistgħux niklu. L-ewwel ħaġa li għamel aħna ħanagħmel domanda, aħna miġbudi lejn tajjeb li ewwel ħażin. Alla li ħalaqna f'armonija, għandna t-tentazzjoni, però aħna maħluqin minn Alla li hu tajjeb u di per se miġbudin lejn it-tajjeb. Fil-fatt, jekk tixtri żarbun lit-tifel x'tagħmel? Tixtrilu l-aħjar żarbun, tibatu fl-aħjar skola, tipprova tedukaħ tajjeb, għax irridu l-perfezzjoni, għax ħriġna minn Alla perfett. Ix-xitan kemm hu brikkun x'jagħmel? Jaf li aħna t-tajjeb irridu ilibbes il-ħażejn b'libsa tajba. Hawnhekk il-brikkunaġni tax-xitan. Kieku l-Eva Alla kull minn din it-tuffieħa u tisħed taħseb li kienet tiekol? Ma naħsibx. Allura rridu noqogħdu attenti għax ix-xitan brikkun ħafna. Jippreżentalna il-ħażin bħala tajjeb u aħna nibelewh. Ħanħarsu ftit li tentazzjonijiet li kellu Ġesu u napplikaw mal-ħajja tagħna. X'qallu lix-xitan? Xitan jgħid verità anke lil Ġesu jgħid verità u jagħmilha gidba. Aqleb dan il-ġebel u għamlu ħobs. Ġesu seta' jagħmlu dan għax kien Alla. Imma Ġesu qatt ma għamel miraklu fil-Bibja mingħajr ma talab lill-missier. Allura x'qed jgħidlu? Kun superf. Uri lill-missierek u lill-ispirtu tiegħek li int kapaċi tkampa waħdek. U aħna x'qed nippruvaw nagħmlu fil-ħajja tagħna llum? Nibdlu l-ġebel f'ħobs. Ma jfissirx li m'għandniex naħdmu biex ikollna dar biex nitemgħu il-familja. Imma meta l-ġebel ikun skapitu għar-relazzjoni tagħna mal-mara, għar-relazzjoni tagħna mal-ulied, għall-edukazzjoni tal-ulied. Meta nagħtu iż-żejjed anke fl-edukazzjoni, iż-żejjed fl-edukazzjoni u nagħmlu il-ġebla, ġifieri il-beni materjali, il-benessere, l-Alla tagħna, nkunu qed nisbaljaw. U taf meta nindunaw li żbaljajna? X'inti tkisser il-familja? X'in ir-raġel jibdilni, x'in il-mara tibdilni, x'in ulied jgħidu li pa fejn kont meta kelli bżonnok. Darba kont l-Italja jiena, ħanajdilkom storja żgħira. U mort nassisti wieħed sinjurun. Kien ħobna li nalqasisin ma kien sinjurun. Lili fil-fatt ma nistħix ngħid. Kellhom ċimenterija kbira jagħmlu konkrit. Kont imur nqarbnu jiena u rani dejjem għaddej fix-xita u xtraq li karozza għax ddejjaq jarani dejjem insomma. Imma dan qatt ma kienu jkun id-dar għal uliedu għax dejjem jaħdem sibtu ħadd jaħdem mhux inxieħ. Kien talabni mmur nqarbnu. Għalli għandi 9 ulied, għalli ħadd minnhom ma jiġi jarani. Għalli tajthom kollox, ma jonqoshom xejn.
Għalli ma lili ma ntihomx tort għaliex ma jafunix lili. Għalli meta kellhom il-birthday ma kontx hemm, meta twildu ma kontx hemm, meta bkew ma kontx hemm. U dan fl-ħartajtu realizza illi l-ġebel li qaleb f'ħobs ma swilu għal xejn. U mbagħad ikun tard wisq. Mela attenti għax hija tentazzjoni kbira fis-soċjetà tagħna llum illi nitkissru, naħdmu u x-xitan jidina u mhux għal uliedek u mhux għal familja. Tajjeb li naħdmu, tajjeb li jkollna l-ġid. Imma li nagħmlu l-ġid, npoġġu l-ġid fil-post tal-Alla u ngħidulu aħna m'għandniex bżonnok, aħna kapaċi ngħixu mingħajrek, il-ġid huwa l-iktar importanti. It-tieni punt, it-tieni tentazzjoni. Ix-xitan xejdlu, ix-xitan jagħmel biċċa kbira hawnhekk ta' juża l-Bibja Salm 90. Idawru kif iritow din jagħmluha anke fid-dinja tal-lum. Ħafna jużaw il-Bibja idawruha kif iridu huma biex lilna ikaxkruna. Ix-xitan hekk jagħmel. Il-Bibja tgħid min jgħix taħt id-del ta' Alla ma jaqax. U tgħidilna wkoll il-Bibja. Jekk l-anġli jerfewk biex ma taħbaġ sieqek u titfixkel, kif dawar x-xitan. Allu waqbes u jiġu l-anġli jilqewk biex ma taħbaġ saqajk. Mor warawh Salm 90. Ara kemm hu brikkun ix-xitan. Kif idawwar il-kelma tal-Alla biex lilna jkaxkarna. Immaġinaw dan Ġesu kieku sema mix-xitan. Seta sema minnu kulħadd kien jemmen fih kieku Ġesu qabeż u ġew jilqgħu l-anġli. Kien ikun daqshekk popolari u ma kellux għalfejn joqgħod jippriedka. It-tentazzjoni li jiena fiċ-ċentru ta' kollox. Fuq ix-xogħol, fil-ħajja tiegħi, fil-familja. Jien nikkmanda u mhux bil-forza biss ta' anke bil-bullying fuq il-post tax-xogħol. Għax jiena l-kap, allura nuża lilek ħaddim tiegħi għal bżonnijiet tiegħi. Għodu attenti ta' għax dan hu jien irid nkun fiċ-ċentru. Irid kulħadd jgħidli il-likes u l-Instagram u jien kollox jien. U dan xi ġalna nagħmlu ninsew il-Alla. Insejnieh lill-Alla. Dan mhux biex immaqdar ta' għax ir-randan għalhekk jiġi żmien ta' riflessjoni, tajjeb nirriflettu għax jien jekk nifhem kif jaħdem ix-xitan, kif lili jittentani, inkun kapaċi aktar ikun bniedem ta' talb. U t-talb irid isir bil-kelma ta' Alla. Tindunaw li Ġesu kull darba li risponda bil-kelma ta' Alla. Hemm miktub. Qed nagħmlu s-sena tal-kelma f'din id-djoċesi. Hemm miktub. Iktar ma nkunu familjari mal-kelma ta' Alla, aktar nkunu kapaċi inħobbu u ngħixu l-Vanġilu. U l-aħħar tentazzjoni. It-tentazzjoni tal-poter. Ara kemm hu giddib ix-xitan. Kollox natik jekk tinżel tadorani, il-meħattieħ. Mela kull m'għandek quddiemek mhux Alla ħalqu. Ara x-xitan, Mjaf kemm jgħidilna kollox natikom, int Alla ġatak kollox ja ħasra. Jekk inti qed tqum u taqla l-flus filgħodu tak is-saħħa, tak il-moħħ tal-business. Tak il-moħħ kif tmexxi il-business. Kollox tak Alla li ġa u m'intix tinduna. Imma qed taħseb li jient kollox. Kieku qalbek ma tħabbax, kieku dik il-vina f'moħħok ma tibqax miftuħa. Kieku int l-intelligenza tiegħek ma tajjilek x'Alla. X'int aħjar minni jew minn dak. Di tiġri anke fil-Knisja ta' il-ġlieda għat-titli, Monsinjur, Kappillan, Arċiprietina qed ngħid għal kulħadd hemm mhux għalija l-ewwel wieħed. Ħsiebna fit-titli il-qawwa ta' min jikkmanda, il-poter li nilħaq, li jkolli l-flus biex inkun nista' nimmanupula lil ħadd ieħor. U mbagħad nibda anke biex nilħaq hemm nagħmel
id-nubiet l-oħra, nabbuża, korruzzjoni. Eżis ħuti, it-tentazzjonijiet li rajna fil-Vanġelu l-lum mhumiex xi ħaġa l-botta qegħdin magħna. Irridu nkunu aħna li nieqfu nirriflettu fir-Randan u nindunaw b'dawn il-ħwejjeġ għax kultant tant ngħixu ħajja maġla. Għalhekk il-Knisja tgħidilna ieqfu, itlu fid-deżert. Ġesu daħal fid-deżert. Għax fid-deżert u nieqaf għax hemm ħafna xejn ma nieqaf. Fid-deżert tħossok arwien. Kien hemm tqajt ma' wieħed aħna ma nafux jiġifieri ta' forsi hawn ukoll min jaf jiġifieri. Kien hemm wieħed qalli imrad bil-kanser Alla jneżżek minn kollox. Anke biex jaħsluk, jiġi jaħsluk. Fija x'tifhem ta' din. Immaġinaw dawk tat-terremot tat-Turkija fil-li għandhom id-dar fil-li ġew bil-ħwejjeġ ta' fuqhom. Da jista' jiġri lilna ta' eżis ħuti ta' taf kemm jgħaddilna l-ksuħat. Imbagħad induru lejn Alla. Jien dam ngħidu mhux biex imbeżżakom ta' ifhmuni, imma jiena verament nixtieq li nsalva jien u nixtieq li naslu aħna wkoll kollha kemm aħna. Għax kemm ma nirriflettix fuq jien bħali u bħal kulħadd jiġrikom jien ġieli ġrali, niġri fil-ħajja, jiġri l-ewwel hemm u ma tindunax. Imma għalhekk tajjeb ir-Randan li nieqfu nirriflettu eżis ħuti. Dan li nixtieq naqsam magħkom kienu ħsibijiet tiegħi bit-talb għax tlabtu wkoll qabel ma għamilt il-prid għax nipprova nitlob għax jiena irid iwassal il-kelma tal-Alla mhux tiegħi ovvjament. Għalhekk nitolbu lil Alla tajtina din il-grazzja li nirriflettu fuq dawn it-tliet tentazzjonijiet ta' Ġesu, nirriflettu kif japplikaw għalina fil-ħajja tagħna ta' ikun infaħħar Ġesu Kristu. Inqumu bil-wieqfa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, f'mlej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox, niżel mis-smewid għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh. F'tielet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda, għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wied u l-ħajja ta' żmien li ġej. Il-mulej Alla tagħna lill-libnu biex ikun mudell għalina. Kollna fiduċja fih irresqulu t-talbiet tagħna u ngħidulu kun magħna mulej, kun magħna mulej. Mulej jieqaf mal-Knisja tiegħek biex tkompli taqdi l-missjoni tagħha li twassal kelmtek lill-bnedmin kollha nitolbu. Għas-setanin tal-art sabiex jaħdmu ħalli jissaltan il-ġustizzja u l-paċi fost il-popli kollha nitolbu. Mulej meta nħabtu wiċċna mat-tiġrib kun magħna mulej sabiex imqawwijin minn kelmtek nirbħu l-qawwiet tal-ħażen nitolbu. Kompli għajjixna mulej bl-ikel tal-kelma tiegħek u bl-ikel tal-Ewkaristija nitolbu. Kun magħna mulej. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu ħadd tkun din omna li tfakkarna l-ħniena tiegħek tinfirex fuqna f'kull żmien sabiex aħna l-koll narfu nuru ħniena ma' xulxin bi Kristu Siedna.
benedetto sei tu, Signore, di Dio, l'universo della tua bontà abbiamo uscito questo figlio, frutto della fora dell'uomo, lo presentiamo a te perché diventa per noi bevanda di salvezza. Benedetto nei secoli il Signore, umili e pentiti. Lavami, Signore, itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li niġġeddu dejjem f'ħajjitna biex nofrulek kif jixraq dan is-sakrifiċċju ħalli beħ inqazzu l-bidu ta' dan iż-żmien qaddis u jħejjina ċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-Eid bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Siedna. U għal 40 jum iċċaħħad mill-ikel tal-art biex bis-sawm tiegħu iqaddes din il-għamla ta' takkis u bir-reb tiegħu fuq il-qerq kollu tax-xitan għallimna nwarbu l-ħmira tal-ħażen. B'hekk iseħħilna niċċelebraw kif jixraq il-misteru tal-ikel tal-Eid f'din il-ħajja sa ma naslu biex nieħdu sehem għal dejjem fl-ikla tal-Eid tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u bla qiegħda ngħidu: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex miraj ħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu biex jorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan huwa il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u jrodulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu
افتكر نطلبوك مولاي في الكنيسة تيك مشردة ما الدنيا كلها وتقف المحبة في اليمكن مع البابا فرانجيسكو مع الاسقفتانا أنتون مع السفيات والمنستري كلها تيك. افتكر نطلبوك كل فخوتنا اللي رقدوا بالتامة القومين. افتكر في الميتين كلها تانا. بموت بارتيكولاري اللي نطلبوا على الروح كارل وتشارلز باتش اللي عليهم قاعدين نفروا دان الساكريفيتشو القديسة. نطلبوك مولاي يتدخلوا قديمك في الداول السبتيك. هنا لينا الكل نطلبوك قاتلنا وكل الورث الهية تدين في اليمكين مال الفيرجن مقطسة ومال ماريا مال راجل حسن جوزيب مال الأبوستل والقديسين كلها ليشوا في الببرياتيك سام البدوت الدنيا. آمن لمخهم انفهروك وانسبخوك بجيسو كريستو ابنك. بكريستو ما كريستو وفي كريستو يناتلي لك alla missione تستكلش في اليمكين مال السبيرتو سانتو كل جهو غلوريا al ديم تديم. في الطلبة المسير نك نطلبوا لله يينا في التنتاتيونيات ونطلبوه وكل يعطينا الخبز تا كل يوم. دين الطلبة اللي علمنا جسو قال لنا باش نعيطوا للمسيرنا بابا قالك بالقلب ونيدوا دين الطلبة المسيرنا. مسيرنا اللي انتي في السماوات يتقدس اسمك تيجي سلطنتك يكون لتريتنت كيف السماء وكل في الارض. خبزنا تا كل يوم اتينا اللوم اغفر لنا ذنوبيتنا بالما نغفروا للمنو خاطي علينا لا تدخلنيش في التجريب ازدا هلسنا من الدنيا. هلسنا يطلبوك مولاي من كل دنيا اتينا في التيبة والهين نتيك الباتش في زميلنا باش نكونوا هلسة دايما مذنوب ومهارسة من كل انكويت احنا ونستناو ونتماو الينا والمجيا تالسالفاتور تاعنا جيسو كريستو. مولاي جيسو كريستو يات الابوستل تيك نهليلكم سليم نتيكم سليم تيك لا تهارش لين ذنوبيتنا ازدهارس لي الفيدي تاع الكنيسة تيك اتيسلي مولا دالين تريد فيها تلتعيش في السلطة نال ديم تديم. الباچي تاع المولاي تكون ديم معكم. ناتو الباچي للشلجين. الجسم في اليمكن مقدم السنيور تاني جيسو كريستو كون يسولينا لسنة أربنا بيوم الحياة تدي من حروف تلا لتنهد نبيت الدنيا. حروف تلا لتنهد نبيت الدنيا. حروف تلا لتنهد نبيت الدنيا. أتينا الباجي مولاي جيسو كريستو دان هو الحروف تلا دان هو داك اللي ينهد نبيت الدنيا. هنيين داوك اليوم مستيدنا على دلكلة الحروف. الجسم في اليمكن مقدم السنيور تاني جيسو كريستو يكون يسوي لنا سنة أربنا بيوم الحياة دايما من دمتك كريستو حسنا.
Ġesu li tinsab fil-qalb tagħna jekk illum nitolbuk tatina l-qawwa, l-intelligenza li narfu nażlu t-tajjeb mill-ħażin, li narfu l-gideb li x-xitan jippreżentalna u nażlu tajjeb. Enna nkunu nies li nħobbu fil-familja tagħna, nagħtu l-ħin lill-familja tagħna, kunu nies ta' eżempju fuq ix-xogħol tagħna. Dan nitolbuku Ġesu li f'dan ir-randan nieqfu nirriflettu ftit fejn qegħdin fir-relazzjoni tiegħi tagħna miegħek. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Għatina tqarbina mulej, aħna li tqarbinna mulej bl-ikel tas-sema li bih nitħeġġu fil-fidi, nissaħu fit-tama u nitqawwew fl-imħabba. Għallimna nħossu l-bżonn li niklu lil dak li hu tassew il-ħobs tal-ħajja u li ngħixu ta' bilħaq b'kull kelma li toħroġ minn fommok. Bi Kristu Siedna. Għandna xi avviżi. Għajnu nid biex ngħixu r-randan, meditazzjoni tal-kelma ta' Alla. Kull nhar terba' matul ir-randan ser ikun hawn meditazzjoni dwar ir-randan, ser ikun hawn żmien żewġ ħinijiet, kulħadd hu mistieden jażel l-aħjar ħin għalih. Filgħodu meditazzjoni fid-9 u dik ta' filgħaxija tkun fis-7 ta' filgħaxija. Niftħu qalbna għall-kelma ta' Alla. Nfakrukom ukoll li nhar il-Ħadd f'dan is-santwarju fis-6:30 ta' filgħaxija ikun hawn il-lezzjon divina. Stedina mill-Isqof Anton Grek, mill-Isqof Anton eżerċizzji għaż-żgħażagħ. Minn nhar l-4 l-ewwel ta' Marzu sal-ġimgħa 3 ta' Marzu l-Isqof Anton jixtieq jiltaqa' maż-żgħażagħ biex jitkellmu ftit dwar il-mistoqsijiet x'inti tħawwad, ħaġa waħda li meħtieġa. Il-laqgħat ser isiru fis-sala tas-Seminarju Maġġuri u jibdew fit-8 ta' filgħaxija. Għaż-żgħażagħ li jinsabu f'Malta ser ikun hemm eżerċizzji ser isiru minn Father Bernard Gatt fil-Kappella taċ-Chaplaincy nhar it-3, 7, 14, 21 ta' Marzu fit-8 ta' filgħaxija. Nimmaġina li fiċ-Chaplaincy tal-Università din. Il-karità, ir-randan hu żmien fejn fih nitalmu nagħtu widen lil dawk li huma fil-bżonn għalhekk inħeġġukom biex tpoġġu l-offerti tagħkom fil-qalb tal-karità li hemm fuq l-artal tal-ġenb. Nirringrazzjawkom għall-ġenerużità li jrejtu mat-terremotati tat-Turkija u tas-Sirja li l-ġabra laħqet is-somma ta' 2810. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ħadd ta' mistrieħ.